Fi kliem l-Awditur Ġenerali huwa eżorbitanti n-numru ta' kontijiet tad-dawl u l-ilma li kellhom jiġu rtirati mill-arms minħabba żbalji fl-ammonti mitluba. Bejn Jannar tal-2010 u Mejju ta' din is-sena kważi 15% tal-kontijiet mibgħuta fid-djar u n-negozji kienu żbaljati. L-Awditur Ġenerali jgħid li wara li ġibet l-attenzjoni fl-ewwel rapport tiegħu baqa' ma sar ebda titjib f'dan ir-rigward. L-Awditur isemmi wkoll żieda ta' 1000 telefonata f'temp ta' sena fejn l-ilmenti tal-konsumaturi baqgħu mhux imwieġba mill-arms. Jgħid li ċifra bħal din għandha tkun ta' tħassib għal kull entità li toffri servizz lill-poplu. L-Awditur jgħid li ġew injorati wkoll il-pariri tiegħu dwar l-immaniġġjar tad-dejn u l-ġbir tal-flus dovuti lill-arms. Fil-fatt ir-rapport jikkritika l-fatt li l-arms baqgħet ma waqfitx unit li speċifikament jidentifika, jikkwantifika u jiġbor il-flus dovuti. Ir-rapport ifakkar ukoll li l-arms kienet ippjanati li tlesti l-installazzjoni tal-smart meters u l-infrastruttura kollha meħtieġa sa Jannar 2013. Il-proċess iżda ġie pospost b'sena għall-aħħar tal-2013. Kundanna oħra mill-Awditur Ġenerali lejn l-operat tal-arms huwa dwar iċ-ċaqliq tal-uffiċini lejn Gotthard House fi Bla tal-Bajda illi kien sewa €1,200,000. Jgħid li sal-lum l-arms ma ġabret ebda informazzjoni dwar il-ħsibijiet tal-konsumaturi fuq din iċ-ċaqliqa u jekk waslix biex jinqdew aħjar in-nies. L-Awditur jisħaq li wara s-sitwazzjoni kaotika li ddominat bejn l-2010 u l-2011 ma jistax ma jikkritikax bis-saħħa n-nuqqas ta' interess mill-kumpanija Arms illi tiġbor ir-reazzjoni tal-konsumaturi.